It-tlieta filgħaxija mistenni jitlaq għal grupp parlamentari sħiħ tal-Partit Nazzjonalista li se jkun qed jirrappreżenta leħen il-poplu Malti Wawċi fl-14 il-leġislatura mill-indipendenza l-hawn. L-elezzjonijiet każwali tal-Partit Nazzjonalista se jsiru kmieni filgħodu fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar fejn se jkunu eletti 7 membri parlamentari oħra fisem il-Partit Nazzjonalista. Huma se jkunu eletti fis-siġġijiet li ċedew il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Viċi Kap Robert Arrigo u d-deputati Stephen Spiteri, Ryan Kallu, Sejdrien Delija, Joe Giglio, Mark Anthony Sammute, kif dawn kienu eletti minn fuq żewġ distretti u ċedew id-distrett li fih ġabu l-inqas first count votes kif jitlob l-istatut tal-Partit Nazzjonalista. Id-distretti li fihom se jimtlew is-siġġijiet huma 5 għaliex fil-waqt li s'issir elezzjoni każwali fuq il-5, it-tielet u l-10 distrett se jimtlew żewġ siġġijiet fuq is-7 u d-9 distrett. Din id-darba l-Partit Nazzjonalista se jkollu preżenza akbar ta' rappreżentanti minn nofsinhar ta' Malta kif għall-ewwel darba il-Partit Nazzjonalista se jkollu 3 rappreżentanti eletti mit-tielet distrett wara d-deċiżjoni illi ħadet il-kandidata Janice Katkuti illi ma tikkontestax l-elezzjonijiet każwali u minflok titla' fil-Parlament permezz tal-mekkaniżmu tal-ġeneru, mekkaniżmu li se joffri lill-Partit Nazzjonalista 6 rappreżentanti nisa oħra, apparti is-7 kandidati mill-by-elections. Daqsant sa 3 filgħaxija Partit Nazzjonalista se jkollu 13 membru parlamentari oħra. Intant, sorsi qrib il-Journal Times of Malta spjegaw li l-Parlament Malti mistenni jiftaħ uffiċjalment fis-7 ta' Mejju madwar 6 ġimgħat wara l-elezzjoni ġenerali bl-aħħar seduta ta' 13 il-leġislatura kienet fil-21 ta' Frar, jum wara li qabel ħabbar id-data tal-elezzjoni fuq il-Fosos tal-Furjana. Fl-ewwel seduta mistenni jinħatar l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati madanakollu sissa qatt m'hemm xejn ċar dwar min se jkollu din il-pożizzjoni fil-leġislatura illi jmiss. Ċerimonja tal-ftuħ mistennija tkun indirizzata b'diskors mill-President ta' Malta George Vella.